Insellim lek Trisha propju minn hawn nofsi oħra se jkun qed jitressaq il-qorti n-negozjant Jorgen Fenek huwa mistenni jiġi akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru 2017. Ta' min ngħidu li Jorgen Fenek ġie arrestat l-ewwel darba fl-20 ta' Novembru illi għadda u ġie arrestat wara li tela fuq il-jott privat tiegħu u allegatament prova joħrab mill-pajjiż. Bil-Forzi Armati ta' Malta interċettat dan il-jott u Jorgen Fenek reġa' ddaħħal bil-jott tiegħu fil-Marina ta' Porto Maso fejn hemmhekk ġie arrestat għall-ewwel darba. Matul dawn il-11 il-ġurnata Jorgen Fenek ġie arrestat għal 5 darbiet u ngħata l-Police Bail 4 darbiet. Fil-fatt ta' min ngħidu dawn il-11 il-ġurnata kienu 11 il-ġurnata impenjattivi ferm għall-Pulizija li użawhom sabiex ikomplu jiġbru aktar provi fil-waqt li interrogaw lin-negozjant Jorgen Fenek sabiex illum ikun jista' jitressaq il-qorti. Trisha ovvjament hawn barra wkoll hawn preżenza kbira ta' ġurnalisti, kemm ġurnalisti barranin kif ukoll ġurnalisti Maltin li ġew isegwu dan il-mument fejn in-negozjant Jorgen Fenek mistenni jitressaq il-qorti għall-ewwel darba brabta ma' dan il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Trisha danu fuq ta' dak li ovvjament qegħdin nistennew fil-ħin illi ġej aktar dettalji nkun nista' nagħdihomkom fil-bulettini u l-aġġornamenti li jmiss. Nicole Buttigieg għal One News.